It-tnejn infetaħ uffiċjalment f'Malta l-logħob tal-pajjiż iż-żgħar tal-Ewropa. Logħob li laħaq 16 l-edizzjoni tiegħu u li din is-sena qed jikkompetu fih numru rekord atleti minn 9 pajjiżi differenti. Għal din l-edizzjoni qed jikkompetu mal-200 atleta f'isem il-bandiera bajda u ħamra f'10 dixxiplini sportivi differenti. It-tnejn fil-għaxija nata l-bidu uffiċjali għal dan il-logħob li pajjiżna qed jospitaha tielet darba f'ċerimonja tal-ftuħ mill-isbaħ li ddominat il-Fosos tal-Furjana. Ċerimonja li rat lill-atleti tal-pajjiżi differenti joħorġu bil-bnada rispettivi tagħhom fuq il-palk fil-Fosos fil-waqt li jindaq l-innu Malti. Intant numru ta' persuni indirizzaw din iċ-ċeremonja. Fosthom kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela li sostna li Malti hija lesta biex tilqa' dan l-avveniment sportiv internazzjonali. Il-Prim Ministru semma l-investiment rekord mill-aktar b'saħħtu li sar fil-faċilitajiet sportivi u fit-taħriġ tal-atleti Maltin bi preparazzjoni għal dan il-logħob iżda anke lil minn hekk. Huwa kellu wkoll messaġġ wieħed għall-atleti Maltin. Lill-atleti tagħna messaġġ wieħed. Kuraġġ, Malta warajkom! Konvinti li bil-prestazzjonijiet tagħkom se tkunu ta' ispirazzjoni għall-atleti tagħna ta' għada. Għat-tfal Maltin u għawċin kollha li ser ikunu qegħdin isegwukom biħġarhom. Hekk kif indirizza lid-dinjitarji u r-rappreżentanti mill-kontingenti tal-pajjiżi parteċipanti fil-logħob, il-Prim Ministru fakkar kif dan huma l-ewwel logħob li qed isiru wara l-pandemija, għalhekk afferma sodisfazzjon tiegħu għal fatt li dan il-logħob qed isir f'pajjiż li jħaddan il-valuri tad-diversità u l-inklużjoni. Dr. Abela temm id-diskors tiegħu billi ddikjara dan il-logħob miftuħ u hemm inxtielet it-torċ Olimpika. Indirizza din iċ-ċerimonja wkoll Spiros Kapralos li huwa l-President tal-Kumitat Olimpiku Ewropew huwa laqa lill-atleti kollha f'Malta li ddeskrivija bħala gżira mill-isbaħ. Għall-jiem ġejjin huma kruċjali sabiex jissawru l-memorji li ma jintesew qatt u għaferaħ ukoll il dawk kollha li kienu kruċjali biex dan il-logħob seta' jsir b'suċċess u faħħar l-organizzazzjoni Maltija. My congratulations to the organizing committee, the officials and particularly the volunteers. Thank you for welcoming the athletes and all of us to beautiful Malta and with such a wonderful hospitality. These games are a confirmation of the power of sport to unite us all. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Isport Clifton Grima saħaq fuq l-importanza tal-valuri ta' dan il-logħob fosthom ir-rispett u l-fair play. Fil-waqt li ringrazza lil dawn kollha involuti biex dan il-logħob isir b'suċċess, il-Ministru Grima awgura lill-atleti kollha għal kompetizzjonijiet li għandhom qudiemhom. Intant qabel iċ-ċeremonja l-Prim Ministru Robert Abela u Martu Lidja laqgħu fil-Berġu ta' Kastilja lid-dinjitarji u rappreżentanti mill-kontingenti tal-pajjiżi parteċipanti fil-logħob.